F'dak iż-żmien għamet kwistjoni bejn id-dixxipli dwar min kien l-akbar fosthom. Ġesu għaraf x'kellhom f'moħħhom u ressaq tifel żgħir lejh qiegħdu ma' ġenbu għalilhom. Min jilqa' lil dan it-tifel żgħir minħabba f'ismi ikun jilqa' lili, u min jilqa' lili ikun jilqa' lil dak li batni. Għax minnu li żar fostkom il-koll dak hu l-kbir. Qabeż Ġwanni u qallu: Mallem, rajna wieħed ikeċċi xjatem f'ismek u ridna nżommuh. Għax hu mhuwiex wieħed minn tagħna. Imma Ġesu qallu: La żommuhx, għax min mhuwiex kontra tagħkom huwa magħkom. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Sorpriż li d-dixxipli ta' Ġesu kienu qed jiddiskutu fuq minnu l-akbar fosthom. U aħna mhux hekk nagħmlu wkoll? Il-kilba għall-glorja u l-kobor donnom għandhom l-eruq fina. Ġesu jagħmel ġest drammatiku billi jpoġġi tfajjel ċkejken qribu biex juri lid-dixxipli min tassew u kbir fis-saltna tas-smewwiet. X'jista' jgħallimna dan it-tfajjel ċkejken fuq il-kobor? It-tfal fl-modi ma kellhomx drittijiet, pożizzjoni jew privileġġi tagħhom. Kienu soċjalment fil-pożizzjoni tal-aħħar u fis-servizz tal-ġenituri tagħhom, bl-istess mod kif kienu l-qaddejja fid-djar. X'inhu s-sinifikat tal-ġest li jagħmel Ġesu? Ġesu jolli tfajjel ċkejken fil-preżenza tad-dixxipli tiegħu billi jpoġġih f'pożizzjoni privileġġjata ta' unur fuq il-lemin tiegħu. Hija użanza anki llum li tpoġġi lill-mistieden speċjali tiegħek fuq in-naħa tal-lemin tal-persuna importanti. Min hu l-akbar fis-saltna talla? Dawk li huma umli u ta' qalb ħelwa, li minflok jesiġu b'konvinzjoni id-drittijiet tagħhom, bil-libertà jiżbujtaw lilhom infushom mis-superfja u mill-glorja jfittxu għalihom infushom, billi jieħdu l-aħħar post dak ta' qaddej jew dak ta' tfal. Xi jfisser għalik li jkollok stima lejn it-tfal? Inti tagħti eżempju tajjeb lit-tfal? Jistgħu jżommu lilek bħala mudell fil-ħajja tagħhom? Mulej, għallimni it-triq tal-umiltà u s-sempliċità tal-qalb. Ħallina nsib il-ferħ veru fik. Għamel li d-dawl tiegħek jiddi permezz tiegħi, ħalli l-oħrajn jaraw il-verità u l-imħabba tiegħek u jsibu t-tama u l-paċi fik biss. Amen.